Aktar ċittadini Maltin illum jifilħu għall ispejjeż biex isifru barra minn xtutna għal btala ta' ġimgħa mill-inqas darba fis-sena. Dan joħroġ minn ċifri tal-Eurostat, l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea. Dan hekk kif fuq perjodu ta' 12-il sena dawk f'pajjiżna ma jaffordjawx imorru safra ta' ġimgħa darba kull sena naqsu b'aktar minn 28% jew bin-nofs imqabbel mal-2013, l-aħħar sena ta' Gvern Nazzjonalista. Dak iż-żmien kien instab li ftit inqas minn 56% taċ-ċittadini f'pajjiżna ma felħux jieħdu btala simili. Dan filwaqt li s-sena l-oħra din ir-rata niżlet għal inqas minn 28%. Fl-Unjoni Ewropea wkoll kien irreġistrat tnaqqis fl-istess perjodu għalkemm ma kienx qawwi daqs dak f'pajjiżna. Fil-fatt waqt li r-rata ta' pajjiżna f'dan ir-rigward illum il-ġurnata isimili għal medja Ewropea, fl-2013 kellna mal-15% iżjed mill-popolazzjoni tagħna li ma jifilħux għal tali vaganza imqabbel mal-bqija tal-Unjoni Ewropea. Il-ċifri tal-Eurostat juru mhux biss kemm kienet iżjed baxxa l-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin sal-2013. Dak iż-żmien mobbin ukoll bl-akbar piżijiet imposti mill-Gvern Nazzjonalista. Iżda wkoll it-titjib seħħ sussegwentament grazzi għall-ekonomija li kibret bla preċedent u miżuri soċjali b'saħħithom li daħlu fis-seħħ sena wara oħra minn gvernijiet laburisti. Dan ukoll hu konfermat mid-depożiti tal-familji fil-banek lokali llum il-ġurnata u żidiet fil-konsum lokali minkejja kriżijiet internazzjonali ferm qar minn dawk ta' qabel l-2013. Minn barra l-investimenti u l-miżuri ewlenin li waslu biex aktar persuni daħlu fid-dinja tax-xogħol biex għandna l-inqas rata ta' persuni qiegħda, il-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela ukoll żamm stabbli l-prezzijiet tal-enerġija u l-fuels differenti minn popli oħrajn madwarna.